Kull ma jmur l-effetti negattivi tal-pandemija fl-Italja qed jinħassu mhux biss fuq is-saħħa iżda wkoll fuq l-edukazzjoni. Dan hekk kif l-iskejjel fl-Italja għamlu żmien twil magħluqin. Dan bl-effett dirett li ammont kbir ta' studenti intilfu għal kollox mis-sistema edukattiva. Dan hekk kif bosta studenti saħansitra waqfu jidħlu għal lezzjonijiet online. Is-sit La Repubblika ippubblikat ittra miftuħa mingħand għalliema tal-istorja f'istituzzjoni tal-edukazzjoni postsekondarja f'Ruma. Fl-ittra tagħha hija talbet skuża lill-istudenti għaliex fi kliema ma ġġildietx għalihom kuraġġ sabiex l-iskejjel jibqgħu miftuħin. Hija talbet skuża wkoll għaliex fi kliema ħasbu l-distribuzzjoni ta' apparat elettroniku sabiex l-istudenti segwu l-lezzjonijiet online seta' jieħu post għal kollox it-tagħlim fil-klassi. Dan hekk kif qalet li dan sar mingħajr ma ngħatat attenzjoni għas-sitwazzjoni individwali ta' kull student, fosthom jekk joqogħdux f'dar li tippermettihom ikomplu l-istudji tagħhom. Hija ttemm l-ittra tagħha billi talbet skuża għaliex fi kliema qed jinsteraq il-preżent tal-istudenti filwaqt li fi kliema saret ipoteka fuq il-futur tagħhom b'detriment għalihom. One News tkellem mal-Kummissarju għat-tfal Pauline Micheli dwar id-differenza drastika fir-realtajiet tal-iskejjel Maltin u dawk Taljani. Hija rrimarkat li l-idea ta' tfal jattendu l-lezzjonijiet kollha b'mod diġitali kienet waħda ta' biża' għal futur akkademiku tal-istess tfal. Importanti aħna mill-bidunet għedna li importanti li tfal jattendu l-iskola b'mod fiżiku għaliex l-iskola hija komunità fiha nnifisha u t-tfal ma jitalmux biss mis-suġġetti, mit-teacher, imma jitalmu minn xulxin, jitalmu kif iġibu ruhom ma' xulxin, jitalmu wkoll mill-konflitti li jinqalgħu bejniethom, mill-ġlied ta' bejniethom, mill-lob ta' bejniethom. Hija spjegat li jekk it-tagħlim ikun kompletament virtwali, ħafna aktar tfal jistgħu jiġu esposti għal perikli tal-internet, realtà li diġà qiegħda tara żieda fl-istudenti madwar id-dinja. Barra minn hekk, id-dipendenza fuq edukazzjoni virtwali tħalli impatt qawwi fuq l-istat mentali ta' tfal. Iva, l-istat mentali ta' tfal minħabba din l-ansjetà u minħabba nuqqas taħlit u anke minħabba cyberbullying online għax il-perikli li konna nitkellmu dwarhom qabel hemmhekk qegħdin, iva dak qed jaffettwa il-saħħa mentali psikoloġika ta' tfal. Il-Kummissarju għat-tfal appellat lil ġenituri li jinsabu mħasba dwar l-attendenza ta' uliedhom sabiex jibgħatuhom l-iskola dan għal-ġid ta' uliedhom kif ukoll minħabba li l-iskejjel qegħdin isegwu d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa.